Ħames żgħażagħ li ġew akkużati li aggredew lil Liam Debono, iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li jinsab mixli bl-attentat taqtil tal-Kuntistabbli Simon Schembri, ingħataw il-ħelsien mill-arrest waqt seduta li kienet ikkaratterizzata minn kommossjoni kbira f'Awla numru 6 il-ħadd wara nofsinhar. Il-ħames żgħażagħ Marlon Baldacchino ta' 18-il sena, Emerson Buġejja ta' 19, Kyle Ellul ta' 20 sena, Tyson Buġejja ta' 25 u tifel ta' 15-il sena li ma jistax jissemma bismu fuq ordni tal-Qorti għax għadu minuri tresqu l-Qorti quddiem il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella. Bidmuh f'għajnejhom u biqrabathom imdawrin magħhom jibku fl-awla għall-ewwel wieġbu ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Madankollu din l-ammissjoni ġiet irtirata aktar tard matul il-proċeduri. Is-seduta waqfet ħeżrem wara li nqalet kommossjoni kbira meta wieħed mill-akkużati ħassu ħażin u waqa' mal-art. U għader jintilef minn sensieħ meta ntebaħ li seta' jintbagħat il-ħabs u nħareġ il-barra mill-awla mill-erba' l-akkużati l-oħra li l-kol diġà xelfu difrejhom għall-ġustizzja u ma poġġew fil-kuritur tal-qorti fejn deru jqabdu s-sigaretti u jpejpu ma' qrabathom. Il-qraba taż-żagħżugħ deru emozzjonati ħafna waqt li l-Pulizija u uffiċjali oħra tal-qorti għamlu dakollu li setgħu biex jagħtuh l-ewwel għajnuna. Sansitra sejħet ambulanza biex tieħdu l-Isptar. Iżda kif waslet quddiem il-qorti der jiġi ftiegħu ċaħat l-għajnuna medika u flimkien ma' sħabu reġgħu daħlu fl-awla. Hawnhekk l-avukat Franco Debono qal lill-qorti li waqt li Liam Debono rrid li jkomplu l-proċeduri kontra l-akkużati huwa wera x-xewqa li jaffrulhom għall-aggressjoni li ġara il-ġimgħa u li din il-maħfra għandha tiġi riflessa fis-sentenza. L-avukat Debono qal li Liam Debono irid li l-akkużati ma jkellmuhx darba oħra. L-avukat Marita Paġdimek li qed tidher għal-ħames akkużati infurmat lil qorti li l-akkużati xtaqu jirtiraw l-ammissjoni li għamlu qabel ma seduta ġiet sospiża. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni u ordnat lill-akkużati biex ma jersqux lejn Debono. Il-qorti ordnatilhom jibqgħu f'Malta u ma jersqux lejn ix-xhieda tal-prosekuzzjoni. Huma ġew ordnati wkoll jiffirmaw fl-eqreb pasta tal-Pulizija kuljum u ma joħorġux mid-dar bejn id-9 ta' filgħaxija u l-5 ta' filgħodu. U ma nataw il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 100 euro garanzija personali ta' 2000. Il-qorti wissietom li jekk jersqu lejn Debono jistgħu jaħlu multa ta' 7,000 euro u jew piena ta' aktar minn 2 snin ħabs. Fil-bidu tas-seduta l-Pulizija qalet li l-akkużati marru kollha flimkien għall-interrogazzjoni wara li ġew ikkuntattjati wieħed dwar l-allegat każ ta' aggressjoni li seħħ ftit wara li Debono ħareġ mill-post tax-xogħol tiegħu f'Ħalluqa.